Alla jgħid. Ħa nitkellmu fuq il-logħob tal-azzard. X'ikun dal-logħob tal-azzard? L-logħob tal-azzard Alfred jew inkella bl-Ingliż nafuh bħala gambling huwa meta persuna tilab tatwa l-attività tal-logħob imma waqt dik l-attività il-persuna qiegħda tirriskja flusha. Jiġifieri il-persuna qiegħda tilab ammont ta' flus bit-tama normalment li terġa' iġġib il-flus li hija tkun għadha kemm tilfet. U fil-verità titlef iktar. Ekku, normalment. Għax il-logħob hekk jagħmellek. Normalment dak li jiġri. Allura importanti Alfred li ma naqtawx linja u ngħidu li l-logħob tal-azzard huwa ħażin, imma rridu natwaw il-prattika b'responsabilità u xek. Meta tgħidu l-logħob tal-azzard qed tgħid li wieħed imur il-casino, pereżempju, jew inkellax jiena jinkwetan il-fatt li hawn min joqgħod jilgħab mid-dar. Ekku. U li tilgħab id-dar naħseb li hija perikoluża. Illum il-ġurnata naħseb l-online saret iktar faċli wkoll. Il-logħob tal-azzard Tiziana jkopri kemm kif qed jgħid Alfred il-logħob fil-land-based gaming parlors li huma casinos, ħwienet tal-logħob liċenzjati mal-Awtorità Maltija l-logħob, imma iva ukoll il-persuna llum il-ġurnata bl-avvanzi kollha teknoloġiċi tista' iva tilgħab logħob tal-azzard ġifieri tirriskja flusha waqt logħba mill-kumdità ta' dara. Naħseb dik tiġijar. Għax fil-verità min ikollu l-vizzju tal-logħob li jilgħab mid-dar, ħatqum filgħodu inti u sibt il-casino d-dar biex ngħidlek. Għandek aċċessibilità ikbar iva imma xorta ma nistgħux ma nsemmux il-punt li kemm jekk tkun f'kasino, kemm jekk tkun fuq il-kumdità tas-sufan tiegħek f'darek, importanti li tkun responsabbli u timxi mal-kontrolli kemm ta' ħin u kemm ta' flus. Sewwa, issa jeżisti logħob kontrollat jew inkella logħob dejjem irid jieħdok. Ħa nagħti eżempju, pereżempju jiena meta mmur cruise, fuq il-cruise naf li għandi ġimgħa relax, nagħmilha dejjem. Nieħu ngħid miegħha nieħu 500 euro pereżempju jew 400 euro, ngħid daw ħanużhom biex filgħaxija mmur noqgħod ngħaddi naqgħa żmien il-casino u nagħmlu gost. Kif jgħaddi l-cruise? Daqshekk. L-għonet għandi dak il-400 labtom lesti. Tliftom jew irbaħ xi ħaġa, però mmur aktar biex nieħu pjaċir. Kif jgħaddi l-cruise ma nitħajjarx immur x'imkien ieħor, pereżempju. U li jekk jispiċċawlek ma ddurx għal pereżempju Fimni, tiġik it-tentazzjoni li tkun il-cruise tliftant u forsi nfaqt mi oħra ħanajtek. Għax qiegħed holiday, imma qiegħed holiday. Imma jista' dak il-moment iqabbadni it-triq jew le. Ara, il-logħob ħanibdew minn hemmhekk dejjem għandu jkun regolarizzat. Issa barra mill-logħob regolarizzat inti għandek ikollok kontroll intrinsiku kif qed tgħid tajjeb ħafna inti. Jekk inti mort fuq cruise u għandek ammont ta' flus iddedikati għad-delizzju tiegħek, mela dawk il-flus inti għandek kontroll monetarju u għandek il-kontroll ta' ħin ukoll. Jiġifieri inti għandek ammont ta' sigħat fuq dan il-cruise li ħadd iddedika għad-delizzju tiegħek. Jiġifieri inti qed tikkontrolla l-attività per se b'mod intrinsiku. Issa it-tentazzjonijiet dejjem ikunu hemmhekk. Normalment meta ġukatur tiġih il-kilba meta Alfred, meta jerbaħ ammont pereżempju. Inti kapaċi tieqaf u titlaq. Ekku, hemmhekk il-persuna għandu jkollu kontroll fuq innifsu. Ħafna jgħidulek isma' jiena erbaħ dal-ammont kuntent u that's it. Ħadd ieħor jgħidlek isma' l-arbaħ dak l-ammont. Ħa nirriskja ftit oħra. Noqogħdu attenti llum il-ġurnata kemm nirriskjaw. F'liema postijiet nirriskjaw. Għax li jiġrilek il-logħba ħadtik irbaħt naf irbaħt 100 euro pereżempju. Inti tajt ħan kompli, forsi nirbaħ mi oħra. U fil-verità titlifhom kollha terġa'. Ekku, dik dejjem it-tentazzjoni ta' dik il-logħba. Issa li taqa' ftit tat-tentazzjoni hija mod. Li taqa' tentazzjoni b'mod regolari dik hija kwestjoni oħra li l-persuna hemmhekk tibda
tbexxaq ftit it-tieqa għall-problemi tal-vizzju. X'inhi d-differenza ma bejn gaming u gambling? Iva, gambling kif qed diġà għandek il-logħob tal-azzard meta inti qed tirriskja flusek waqt il-logħba. Gaming inti qed tilab mingħajr dak ir-riskju li inti ħadd titlef ammont ta' flus. Free games, console gaming. Illum il-ġurnata minħabba l-avvanzi fit-teknoloġija rridu noqogħdu ftit attenti għaliex qegħdin jidħlu terminoloġiji ġodda moderni anke fil-gaming bħal loot boxes, bħal skin gambling li qegħdin iddaħħlu bil-mod il-kunċett tal-logħob tal-azzard anke fil-gaming biex niftehmu. Fejn jidħol il-gaming, rridu noqogħdu attenti wkoll kemm inqattaw sigħat f'din l-attività. Minn hawnhekk niġbed daqsxejn l-attenzjoni tal-ġenituri hemm barra biex iżommu il-kwant fuq it-tfal tagħhom vis-à-vis time management. Tajjeb li t-tfal jilagħbu, ġifieri il-gaming għandek il-pożittività fih innifsu wkoll, it-tfal ħadmu l-intellett, il-fine motor skills waqt il-gaming, jissoċjalizzaw ukoll illum il-ġurnata, imma jekk minn siegħa fil-ġurnata nibdew nitilgħu għal satejn, tlieta, erba' il-gaming jibda jieħu il-number one place fuq il-xogħol tal-iskola, fuq l-istudju, eċċetera, hemmhekk naqblu li mhix attività li tkun prattikabbli ma tagħmilx ġid mhux għat-tfal tagħna biss ta' żgħażagħ illum il-ġurnata u anke fejn jidħol gambling għall-adulti fuq 18 sena. Ma rridx niddivja s-suġġett, imma noqogħdu attenti wkoll ġenituri illi l-lum il-ġurnata għandna kollox anke l-credit cards saved fuq jenna fit-tablets tagħna, eċċetera, u hija faċli illi tfal daħlu xtrajna l-logħob li ridna, eċċetera. Huma sinjali dawk ukoll. Inti għamilta darba tnejn li tissib il-flus u qed tibqa' all right, forsi s-sens għadu mhux qiegħed hemm, naf li intom anke tagħmlu proġetti fl-iskejjel, imma Ekku, irridu nilqgħu mill-etajiet teneri tagħna fis-soċjetà tagħna. Aktar mbagħad mal-persuna tikber fl-età u aktar mal-attività tal-logħob tidħol fir-rutina tal-ħajja, is-sinjali huma diversi. Il-persuna taljena ruħha mill-aktar affarijiet importanti, taljena ruħha għax tibda taħrab mill-problemi li s-soċjetà tiffaċċja through l-attività tal-gambling. Barra l-aljenazzjoni, il-persuna tibda tirrikorri għal gideb, għal tibdil fl-atteġġjament, il-persuni ta' madwara jibdew jindunaw li m'għadix li kienet, ommi m'għadix li kienet, kont immur inżura u tbidlet fir-rutina. M'għadix issajjara li għan nifisha, m'għadix tagħti każ tal-pensjoni. Qabdet pereżempju ma' grupp li saħansitra qiegħda tmur fi ħwienet tal-logħob fejn qed qatta' ammont ta' ħin hemmhekk hawnhekk jiena indur fuq it-tfal ta' dawn il-ġenituri u nħeġġiġhom biex jinteressaw aktar ruħhom fir-rutini tal-ġenituri tagħhom. Għaliex normalment jekk nista' ċertu età jistgħu jaħu f'dan il-vizzju. Ekku, għalhekk niġbed l-attenzjoni tat-tfal biex jinteressaw ruħhom fir-rutini għaliex jekk ma nżurux lill-ġenituri tagħna, ovvjament ma nkunux nafu x'qegħdin jagħmlu matul il-daily life tagħhom. Jiġifieri s-sinjali qegħdin hemmhekk tajjeb li narfuhom, imma wkoll is-support u l-għajnuna s-soċjetà tipprovdiha wkoll. Aħna bħala fondazzjoni l-op responsabbli dejjem nirrepeti għandna l-linja ta' għajnuna nazzjonali 1777 inħeġġeġ lil kull min qed jarani bħalissa u jħoss ġewwa fih li għandu problema u li għandu bżonn is-support biex jikkuntattjana fuq dan in-numru, din hija linja ta' għajnuna konfidenzjali u tinżamm l-anonimità assoluta, nisimgħu il-karba għandna staff professjonali, nisimgħu il-karba ta' dawn in-nies u nagħtu s-support kif nistgħu. Barra mill-linja ta' għajnuna nazzjonali jekk persuna saħansitra tistħi jew tiddejjaq in any way possible li semma leħena,
tista' tidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt bottom right hand corner hemm l-għażla taċ-chat line u flok issemma leħena tiċċettja bil-oġġett teknoloġiku tagħha u tirċievi l-istess għajnuna. Anka jekk trid tistaqsi mistoqsija, ġidi importanti. Mhux kull min irrid tisaqsi xi ħaġa ġifieri għandu l-vizzju jew dieħel fih. Ġija xi ħaġa interessanti li wieħed xi kultant naħseb anke aħna nitfgħu naqra piż fuqna nfusna, nibdew ngħidu għax jekk ħanitkellem, jiġifieri tħalt fil-vizzju, però mhijiex xi ħaġa ħażina qatt illi wieħed ipoġġi bil-qiegħda jekk għandek mistoqsija neħħuha minn fuq moħħkom x'kultant li titkellem. Il-linja hija wieħed 777 u xek. Meta nċemplu 1777 ħatibqgħu konfidenzjali. Anki jekk hemm xi ħadd fil-familja tagħkom illi daħal fil-vizzju tal-logħob. Nistgħu nċemplu b'mod konfidenzjali, mhux vera. 1777 mela 1777. L-aħħar mistoqsija logħob responsabbli huwa konċett importanti jew le. Ġifieri għandna nilagħbu jeżisti moment fejn tajt inti ħatilab bil-kontrolla. Iva, ir-responsabilità ta' twan f'kull fażi ta' ħajtek. Jiena personalment hekk nemmen, allura fid-delizzji tiegħek għandek tkun responsabbli wkoll. F'kwalunkwe delizzjoni qed nitkellmu fuq il-logħob tal-azzard, il-gambling. Iva, jekk persuna tatwa il-kontroll fil-ħin tagħha u tatwa l-kontroll fil-finanzi tagħha, iva l-attività tal-logħob tal-azzard tista' tkun attività rikreattiva, soċjali u ta' divertiment. Nerġa' nirrepeti, il-problemi jinqalgħu meta niżgarraw fil-kontrolli tagħna, imma s-sapporti qed hemm. Mela n-numru huwa 1777. 1777 hija l-linja illi setejnkom jekk taħseb li int jew xi ħadd mill-familja tiegħek għandkom problema tal-logħob esaġerat, tal-logħob tal-azzard. Minn hawnhekk nirringrazzjaw lil Kayne Said, grazzi ħafna Kayne. Mela, minn hawnhekk se mmorru għal mument ta' reklami, se nilqgħu magħna mbagħad is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat, miegħu se nitkellmu dwar pereżempju is-servizzi ta' ċertifikati ta' twelid u ċertifikati tal-mewt. Per eżempju, meta jmut xi ħadd, għaliex ikollna bżonn iċ-ċertifikat tal-mewt tal-persuna. Il-bira kont qed ngħid illi skont l-istatistika f'Malta bej wieħed u ieħor imutu fis-sena ma' 3300 persuna. Imma jitwieldu fis-sena wkoll f'Malta ma' 3300 persuna. Ġifieri dak kemm imutu qed jitwieldu sissa f'pajjiżna bqgħu magħna.